Ħażabbar ser jara 3 proġetti ta' tħaddir fi spazji urbani b'investiment ta' kważi 2 miljun euro. Ix-xogħlijiet se jsiru fi triq is-Santwarju, triq Biċċini u triq Santa Dominka. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia, mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana u mis-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat. L-ewwel proġett se jsir fi triq is-Santwarju u ħajkun qed jikkonsisti feature wall bl-ilma u ħitan ħodor, sari u tħawwi ta' siġar. Filwaqt li l-proġetti ppjanati għal triq Biċċini u triq Santa Dominka ħajkunu qed isebħu l-parkeġġ esistenti bl-introduzzjoni ta' soqfa ħodor. Il-Ministru Aron Farrugia għal kif dan il-proġett jikkumplimenta proġetti oħra f'żoni urbani li qed isiru madwar il-pajjiż. Smajna lajta tal-familji Maltin Wawċin li jixtiequna nħaddru iż-żoni urbani, iż-żoni fejn jaħdmu u ta' fejn jgħixu. Dan għamilnieh diversi postijiet bħalissa dejjem xogħlijiet fil-Ħamrun, fil-Ħalqormi, kif ukoll il-Mosta u hawnhekk fejn insabu ġewwa Ħażabbar. Fil-konferenza tal-aħbarijiet intqal ukoll kif dawn il-proġetti saru bil-ħsieb li jirrispettaw l-użu ta' dawn l-ispazji miftuħa kemm bħala żoni ta' parkeġġ kif ukoll għal affarijiet oħra fosthom maċ-ċelebrazzjonijiet tal-festa tar-Raħal. Dan minn barra li se jkunu qed jipprovdu spazji ta' rikreazzjoni għar-residenti. Dawn il-proġetti se jinkludu wkoll l-użu ta' pavimentar speċjali għal parkeġġ li jippermetti li jikbru xtieli. Iżda dan mhux l-unika proġett li sar f'Ħażabbar sabiex itejjeb l-infrastruttura kif il-Ministru Clyde Caruana spjega xogħlijiet oħra li saru. Ma dan irrid ngħid ukoll illi anke wkoll fit-toroq fil-viċin Infrastructure Malta matul din is-sena għamlet xogħlijiet li jiswew minn tal-inqas 11 għal 12 miljun euro, dan kollu jkompli jwassal sabiex il-ħajja kif ukoll l-ambjent fil-komunità ta' Ħażabbar tkompli tirtib. Fi kliem is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat, il-proġetti ġew iffinanzjati mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali l-NDSF bl-għajnuna mill-Ministeru għall-Finanzi li se jkomplu jtejbu il-kwalità tal-ħajja tar-residenti tal-madwar. Investiment importanti ħafna li jista' jsir bis-saħħa tal-NDSF. Il-familji dak li jridu spazju ħodor miftuħa qrib id-djar tagħhom fih dan il-komunità tagħhom sabiex flimkien mal-familji tagħhom ikunu jistgħu jgawdu dawn l-ispazji ġodda.